Insellmilkom. Malta isbaħ. Kwalità tal-ħajja aħjar. Opportunitajiet għal kulħadd. Dawn huma l-għanijiet li rridu nilħqu flimkien għall-futur. Biex nilħqu dawn l-għanijiet għandna pjan b'saħħtu li se nresqu quddiem il-poplu Malti u Għawċi. L-għażla tas-26 ta' Marzu hija dwar il-futur. Il-futur nibnuh bl-idejat. B'hekk mal-ewwel illejla se nkun qed nippreżenta l-ewwel 5 proposti li huma maħsuba biex naslu għal dak li semmejt aktar qabel. Dawn huma l-ewwel sett ta' proposti. Proposti li iħarsu lejn il-prijoritajiet ġodda li għandu pajjiżna filwaqt li jirrikonoxxu l-ħafna tajjeb li sar. U kif aħna ser inkomplu nibnu fuqu. Qiegħed nitlob l-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru mingħand il-poplu Malti u Għawċi. U jekk il-poplu jogħġbu jagħtini l-fiduċja, dan il-mandat ser ikollu focus ċar ħafna. Il-kwalità tal-ħajja. Lill-uliedna se nħallulhom Malta sabiħa, ambjent aħjar. Fuq medda ta' 7 snin se ninvestu 700 miljun euro fi spazji ħodor ġodda. B'enfasi fuq il-qalba, jiġifieri il-kor tal-irħula u tal-ibliet. Biex nagħtu pulmun naħdar li żoni urbani fejn ngħixu l-koll. Biex ma jkollokx bżonn li tuża l-karozza biex tasal fi spazju miftuħ. Nemmen li kull Malti għandu jkollu spazji miftuħa viċin fejn jgħix. Irridu li jkollna netwerk ta' ġonna u spazji pubbliċi fiż-żoni urbani viċin darek. Għalhekk se ninvestu 700 miljun euro biex nibnu parks ġonna, indaħħlu il-kunċett ta' Urban Green Reclamation, tunnels għal traffiku bi spazji ħodor fuqhom, proġetti ta' urban greening u parkeġġi taħt l-art sa fejn possibbli. Ma' dawn se naraw li jkun hemm żoni pedonali f'kull lokal għall-anqas fit-tmiem il-ġimgħa, meta filwaqt li matul il-ġimgħa jintużaw mit-traffiku wkoll, fil-weekend ikunu jistgħu jintużaw minn nies biss. Kulħadd jaf kif fl-aħħar snin tajna importanza kbira lill-infrastruttura ta' pajjiżna ġew irranġati t-toroq prinċipali, dawk arterjali u kif ukoll dawk sekondarji u t-toroq rurali. Hekk wedna u hekk għamilna. Filwaqt li dan ix-xogħol fuq l-infrastruttura irid ikompli fejn meħtieġ, issa l-enfasi tagħna se tkun fuq din il-prijorità ġdida. Fil-jiem li ġejjin se nagħtu aktar dettalji dwar din il-proposta b'numru ta' proġetti li se jibdlu wiċċ dan il-pajjiż. Irridu familji b'aktar dħul. Se nibqgħu insostnu l-politika tagħna li ninċentivaw ix-xogħol. Għalhekk se nerġgħu innaqsu t-taxxi. Lan tagħna hu li l-familji jkollhom aktar flus f'idejhom. Hekk ukoll biex ikunu jistgħu jgħixu aħjar. Se nwassaw it-tax bans fuq id-dħul. Miżura li qed nistmaw li se tħalli minn tal-anqas 255 euro aktar fis-sena fil-bwiet tal-ħaddiema u tas-self-employed sa massimu ta' 365 euro bejn ifrankar ta' taxxa fuq il-qlieħ u rifużjoni. Jiġifieri medja ta' 300 euro aktar fis-sena fil-but ta' kull ħaddiem u self-employed fis-sena. B'hekk permezz ta' dan it-twessieħ ta' tax bans qed nikkalkulaw li se nagħtu 66 miljun euro fis-sena lill-familji u lis-self-employed. Fl-aħħar snin ħallejna ħafna fil-bwiet tagħkom. B'dawn il-miżuri se nħallulkom ħafna iżjed. B'din il-proposta ifisser illi l-ġenituri mhumiex se jħallsu ebda taxxa fuq l-inkam sal-ewwel 12,200 euro fis-sena ta' dħul tagħhom. Jiġifieri l-ewwel 1,000 euro ta' qlieħ ta' kull xahar mhux se jkun hemm ebda taxxa fuq il-qlieħ dwarhom.
Fil-leġislatura li jmiss għalhekk kommessi li nkomplu nsaħħu it-tax refund u qegħdin għal darb'oħra nagħmlu impenn ma' dawk biqlieħ medju u anqas li huma wkoll se jkunu qegħdin jirċievu it-tax refund. B'dan is-sosten se nkunu qegħdin inħallu 24 miljun euro oħra fis-sena fil-bwiet tan-nies. B'kollox qed nitkellmu fuq 90 miljun euro fil-bwiet tal-familji tagħna. Dawn huma miżuri illi jiżdiedu ma' dawk li diġà bdejna sa din is-sena stess meta naqqasna t-taxxa fuq l-overtime kif ukoll fuq il-part-time work. Din is-sena wkoll se nkunu qegħdin ninvestu 70 miljun euro fin-nies bir-refund tat-taxxa kif ukoll biċ-ċekk addizzjonali li ħabbarna diġà l-investiment fin-nies joħloq il-ġid. Għalhekk din is-sena se jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku kif iċ-ċertifikat l-Unjoni u l-Kummissjoni Ewropea. Flimkien mal-familji mbagħad in-negozji huma l-pulmun tal-ekonomija tagħna. Huma joħolqu l-impjiegi u kien għalhekk li investejna kemm fl-aħna fihom biex ikomplu joħolqu l-ġid. In-negozji magħna jafu fejn qegħdin. Bħala gvern dejjem arafna li rridu nkunu msieħba strateġiċi tan-negozji. Niffaċilitawlhom ħajjithom u meta kien hemm bżonn f'pandemija tajniehom il-wens u s-sosten kollu illi kellhom bżonn. Salvajna mal-100,000 impjieg u għandna l-inqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. U hekk se nibqgħu nagħmlu. Se nibqgħu ngħinu. Se nibqgħu nkunu spalla man-negozji. Fl-aħħar snin naqqasnilkom il-piżijiet. Issa se naqsulkom ħafna aktar. Se naqsu il-corporate tax rate fuq l-ewwel 250,000 ilieħ fis-sena minn 35% għal 25%. Dan għax nemmnu li dak li se nagħtu lin-negozji tagħna se jissarraf f'aktar ġid u impjiegi għall-Lawċin u għall-Maltin. L-anzjani kienu għadhom u jibqgħu priorità bi Gvern Laburista. Żidna il-pensjonijiet għal sena wara l-oħra. Żidna s-servizzi. Żidna lotjiet. U hemm anzjani li bdew jieħdu sostenn jew pensjoni għall-ewwel darba. Hekk jixirqilhom il-ġenituri tagħkom, in-nanniet tagħkom. Iż-żidiet ta' dit-darba u miżjed ambizzjużi. Se nagħtu l-ikbar żieda fil-pensjonijiet. Qed nagħti garanzija illi kull pensjonant se jara żieda ta' mhux anqas minn 15,000 euro fil-ġimgħa fil-leġislatura li jmiss. Dan se jfisser żieda ta' xejn anqas minn minimu ta' 2,340 euro fil-pensjoni tul il-leġislatura. Dan apparti żieda tal-għoli tal-ħajja li se tinħaddem b'mekkaniżmu li huwa aktar ġenerus minn dak tal-kola. Il-kalkolu tagħna hu li f'leġislatura din il-miżura se tfisser li 240 miljun euro se jibqgħu fil-bwiet tal-pensjonanti tagħna. Iżda mhux se nieqfu hawn. Se nħabbru wkoll fil-jiem li ġejjin kif dak li wiegħed fil-kampanja tmexxija tal-Partit Laburista se nkunu qegħdin inwettquh. Il-pensjonanti kollha se jkunu awtomatikament intitolati biex jibdew jirċievu b'xejn il-mediċini kollha li qegħdin fuq il-formularju tal-Gvern. Sostenn ta' 40 miljun euro fis-sena fuq spiża essenzjali li teffettwa l-ħajja tal-anzjani tagħna. Mhux talli solvejna il-problema tal-mediċini out of stock, talli issa se nagħtu l-mediċini b'xejn lill-pensjonanti kollha. Għax hemm tħabbat qalb il-moviment fl-eruq soċjalisti tagħna. U bħalma rridu nirrikonoxxu wkoll lil min tant ikkontribwixxa għal pajjiżna. Irridu nagħtu wkoll l-imbuttatura lil dawk li qed jibnu familja biex ikunu jistgħu anke huma jaħarbu jiġru il-qudiem. Din allura twassalni għal 5 miżura li qiegħed nippreżenta llejla. Nifhmu li l-ħolma tal-ewwel dar hija waħda
mill-isbaħ affarijiet li l-koll ngħaddu minnhom. Il-Gvern irrid ikun magħkom sabiex twettqu din il-ħolma. Għalhekk, għall-ewwel 10 snin tal-loan, il-Gvern se jħallas €1,000 fis-sena mill-pagament tal-loan tal-first time buyers illi jixtru proprjetà residenzjali, l-ewwel proprjetà residenzjali tagħhom. Xi fisser dan? Ifisser €10,000 fil-bwiet tal-first time buyers tagħna fuq medda ta' 10 snin. Ta' uliedna, taż-żgħażagħ tagħna. Din l-iskema se tibda tapplika għal dawk il-kuntratti li ġew iffirmati mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Anke hawnhekk għandna l-kredibilità. Matul l-aħħar snin, 28,000 ruħ gawdew mit-tnaqqis fit-taxxa tal-boll mill-iskema tal-first time buyers li minnha ffrankaw madwar €6,500 f'traħħis tat-taxxa tal-boll. Ma' dawn konna mbagħad ukoll ta' għajnuna għal dawk iż-żgħażagħ li kienu jsibuha diffiċli biex iħallsu id-depożitu ta' 10% fuq l-ewwel proprjetà tagħhom. U hawn ukoll se nkomplu ngħinu biex naraw illi ż-żgħażagħ tagħna jirnexxu. Fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin nagħtu id-dettalji fuq kull proposta li tkellim dwarha llejla. Għandna pjan ambizzjuż ħafna. Kulħadd, kull settur għandu jimxi l quddiem b'dak li se nipproponu. Iżda maħna se nwedu kollox lil kulħadd. Iżda dak li nwedu għandkom garanzija li se nwettquh. Il-pjan għal-ġejjieni irid ikun issiġillat u lest sar-rebbija biex nibdew nimplementawh u l-poplu jimxi l quddiem. B'hekk mir-rebbija li ġejja nidħlu f'perjodu li mbagħad nibnu fuqu fis-sajf u fis-snin ta' wara biex nagħtu lill-poplu tagħna serħan il-moħħ. Perjodu li fih l-Awċin u l-Maltini gawdu, jiċċelebraw, jiddevertu u jkollna aktar attivitajiet sportivi u festi. U la darba nkunu tlaqna f'dik id-direzzjoni m'għandu jidħol xejn fin-nofs. Dawn huma biss 5 mill-bosta proposti li għandna u li se nkunu qegħdin inresqu qudiemkom. Jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja se nsarfuha b'aktar xogħol, b'risq it-tfal, l-anzjani, iż-żgħażagħ, il-ħaddiema u n-negozji tagħna. Il-proposti tal-lejla jaħsbu biex ikollna pajjiż isbaħ, familji b'aktar dħul, pensjonanti li jgħixu aħjar, negozji li jimirħu aktar, żgħażagħ li jwettqu l-ħolma tal-ewwel dar tagħhom, Malta, flimkien, il-futur sabiħ. Grazzi. Prim Ministru Liam Carter għal Television Malta. Xtaqt tibda billi nistaqsik dwar l-ewwel proposta li tkellem dwar għal-lejla dik li għandha x'taqsam mal-ambjent, 700 miljun għal riġenerazzjoni u ħolqien ta' spazji ġodda mhux spazji green spaces. Forsi hemm xi dati elenkati marbuta ma' din l-iskema fli hija skema wiesa fl-intir tagħha u rigward ukoll lotjiet l-oħra li semmejt lotja żgħażagħ għall-anzjani kif ukoll tnaqqis tat-taxxa kummerċjali. Wieħed forsi jistaqsi f'termini fiskali kif il-pajjiż se jkun qed isostni wkoll dawn iż-żidiet u dawn lotjiet. Grazzi u lejla tajba. Grazzi Liam, aktar tard fil-ġimgħa li se tkun qiegħda tibda minn għada se nkunu qegħdin nagħtu id-dettalji tal-miżuri kollha li ħabbart illum u se nkunu qegħdin b'mod konkret inħabbru wkoll proġetti illi se nkunu qegħdin inwettqu b'rabta ma' dan l-investiment ta' €700 miljun fuq medda ta' 7 snin li jirrifletti il-prijorità ġdida illi għandu dan il-pajjiż. U tgħidli kif se nsostnu dan kollu, domanda leġittima, billi noħolqu iktar xogħol, billi l-ekonomija ta' dan il-pajjiż tkompli tikber. Huwa b'dak il-mod illi inti tista' ssostni din iż-żieda kuraġġuża li se nkunu qegħdin nerġgħu nagħmlu fil-pensjonijiet. B'dan il-mod li tista' ssostni l-ispiża jew aħjar l-investiment marbut man-nefqa fil-mediċini b'xejn għall-anzjani kollha tagħna. Bl-istess mod,
se nkunu qegħdin inraħsu t-taxxa mhux biss għall-kummerċjal kif sejreħħet inti, għall-kumpaniji, imma se nkunu qegħdin ukoll inwessaw it-tax bands li jfisser traħħis fit-taxxa wkoll għas-self-employed u għall-ħaddiema tagħna. Tgħidli ma jekk tnaqqas it-tax bands u tnaqqas il-corporate tax rate ma tfissirx li se tiġbor anqas? Mu veru xejn. U r-riċetta ekonomika li bija mexxejna dan il-pajjiż u riet għal darba darbtejn illi meta naqqasna t-taxxa u inċentivajna għalhekk lin-nies illi jaħdmu aktar, dan mhux talli ma ssarrafx f'tnaqqis fit-taxxa miġbura, talli issarraf f'żieda fit-taxxa miġbura. Ma għalhekk id-differenza bejn il-politika tal-awsterità li kien jipprattika ħadd ieħor għall-politika tal-inċentiv illi nipprattikaw aħna. Aħna ninkoraġġixxu lin-nies biex jaħdmu iżjed, jaqilgħu iżjed, ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar u naturalment imbagħad il-ġabra fiskali se titla' b'mod naturali. Grazzi. Tim Diakono, Love il-Malta. Insellimlek. Ftit mistoqsijiet. L-ewwel fuq l-aħħar proposta tal-loan. Da se japplika għal kulħadd jew min għandu ċertu dħul biss. U ma taħsibx li b'din il-miżura l-prezzijiet tal-proprjetajiet se jiżdiedu bħala reazzjoni tas-suq. It-tieni mistoqsija, rajna rallies tal-partiti llum, kulħadd kien bil-wieqfa, anke l-Ministru tas-Saħħa għal ċertu punt, peress li qed li qalbek qiegħed man-negozji, għalfejn ma tħallix l-events isiru b'mod normali minn issa u għalfejn għandhom isofru bil-restrizzjonijiet sa' April jew Mejju meta l-partiti qed jagħmlu li jridu qed jinjoraw il-miżuri. U x'għan nistaqsik ukoll, f'intervista miegħi l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat qal li għandek xi advisors li huma fokati wisq fuq dak li qed jgħidu n-nies fuq il-Facebook u l-medja soċjali u ma jarprezzawx ix-xogħol li jagħmlu l-attivisti tal-Partit Laburista biex bnew il-moviment. Taf minn huma daw in-nies, kellimt magħhom u taqbel mal-assessment ta' Dr. Muscat, grazzi. Il-benefiċċju li semmejna llum dak li l-Gvern se jkun qed iħallas 1,000 euro fis-sena fuq is-self għal 10 snin, jiġifieri 10,000 euro fil-but tal-first time buyers kollha fuq medda ta' 10 snin se jkun qed japplika għal first time buyers kollha li naturalment għandhom self u japplika mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. It-tieni domanda tiegħek hija jekk dan l-inċentiv huwiex se jirrifletti f'żieda fil-prezz tal-proprjetà. Naħseb illi huwa argument li ma jreġġix għaliex bl-istess mod tista' tgħid li kull meta naqqasna t-taxxa tal-boll, meta daħħalna l-iskema tal-first time buyers, meta daħħalna il-miżuri ambizzjużi immens fuq eżenzjoni tat-taxxa fi proprjetajiet li jinxtraw fil-UCA, fil-lotja li tajna l-first time buyers ta' 15,000 euro jekk jixtru f'Malta u 30,000 euro jekk jixtru f'Għawdex. Tista' dejjem tgħid li se jkollu dak l-effett. Jiena ma nemminx li din il-miżura għandu jkollha effett fuq il-prezz tas-suq, imma dil-miżura żgur li se tagħmel differenza qawwija fil-kwalità tal-ħajja tal-first time buyers tagħna. U għal daqstant għalhekk ħriġna minn din il-miżura għaliex nafu id-diffikultajiet li għandhom jinxtara id-dar tiegħu għall-ewwel darba rridu nkunu ta' wens u ta' sostenn għal dawn il-persuni. Rigward l-attivitajiet tal-partiti politiċi jien nappella għar-responsabbiltà. L-attività li l-Partit Laburista organizza dalgħodu kienet waħda seated, kienet waħda illi saru il-bookings għaliha, nibqa' nappella għar-responsabilità u ċertament mhux se nkun jien kif għamel il-kap tal-Oppożizzjoni dalgħodu li ngħid illi elezzjoni ġenerali nekwipara mal-vaċċin tal-COVID. Ir-responsabilità u l-proporzjonalità kienu żewġ prinċipji li mexxewna waqt pandemija u nemmen li llum għalkemm għandna pjan illi ftit b'mod gradwali u skont ix-xjenza qegħdin nirrilaxxjaw il-miżuri restrittivi nemmen li dak l-element ta' responsabbiltà għandu jibqa' japplika. Rigward id-domanda li għamilt dwar Dr. Muscat, il-persuni kollha li jaħdmu miegħi u li magħhom nikkonsulta jieħdu ħsieb l-interessi tas-soċjetà b'mod ġenerali u jisimgħu mingħand kulħadd. Salimlek, Prim Ministru, kien kutajjar Net News, għandi numru ta' domandi. X'in in-nefqa totali jekk jogħġbok ta' dawn il-proposti li ħabbart illum u jekk tistax tiggarantixxi li m'hemm ebda żieda fit-taxxi wara dawn il-miżuri li ħabbart. Issa fuq suġġett ieħor, inċidentalment qed nitkellmu dwar iż-żgħażagħ first time buyers, Christian Borch kien żagħżugħ
meta għamel id-deal tal-proprjetà li kellek inti kellu madwar illi kont miegħu fiha inti kellu madwar 25 sena. Kemm għadda żmien, Prim Ministru, u ħanerġa' nsaqsilek għaliex bqajt qatt ma wieġibtni nispera li llum ikollok iċ-ċans tieni risposta valida. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju u it-trasferiment fil-proprjetà ma' Christian Borch u l-valur tal-proprjetà illi hemm involut fiha inti u Christian Borch. Grazzi. Mhux talli mhux se jkollna żieda fit-taxxi, talli bil-miżuri li għamilna hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq mijiet ta' miljuni, anzi ħanatik il-figura preċiża issa, ta' flus li se jibqgħu fil-but tan-nies, tal-pensjonanti, tas-self-employed, tal-kumpaniji tagħna, taż-żgħażagħ tagħna. U ngħidlek bil-preċiż il-costings tagħna kemm huma għal dak il-miżuri li ħabbarna llum għall-ewwel 5 proposti. 1.39 biljon jiġifieri biljun u 390 miljun fuq medda ta' 5 snin. Medja qegħdin nitkellmu hawnhekk fis-sena ta' 271 miljun. Imma għaliex dal-gvern għandu l-kredenzjali tajbin biex imexxi l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Mhux biss jagħti il-proposti, imma kontrarjament għal dak li dejjem għamel il-Partit Nazzjonalista jagħmel costings dettaljati waħda. U se nerġa' nagħmel breakdown dettaljat ta' mhux biss tas-somma globali ta' kemm jiswew dawn il-miżuri, imma kif jinqasmu proposta. Jekk qed nitkellmu fuq it-tnaqqis tal-income tax qed nitkellmu fuq 323 miljun fuq medda ta' 5 snin. Jekk qed nitkellmu fuq it-tnaqqis tal-corporate tax rate qed nitkellmu fuq 100 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Jekk qed nitkellmu fuq il-miżura tal-ambjent qed nitkellmu 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Jekk nitkellmu fuq il-miżuri tal-anzjani qed nitkellmu fuq 410 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. U ħanerġa' nagħtik breakdown tagħhom ukoll imbagħad għaliex ħdimni żieda fil-pensjonijiet, mediċini b'xejn, riforma fil-pensjoni tar-Romol hemmhekk erġajna ħriġna wkoll breakdown ta' dik l-ispiża ta' 410 miljun euro u il-proposta dwar iż-żgħażagħ biex ngħinu liż-żgħażagħ intuhom aktar fakultà biex isiru sidin ta' darhom, dik se tkun qed tiswa 57 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Rigward Christian Borch huwa ċar u jien diġà tkellimt fuq kif il-Partit Nazzjonalista imbarka fuq kampanja ta' spin. Jien quddiem din il-kampanja ta' erq se nibqa' nitkellem dwar il-futur ta' pajjiżna u kif dan il-gvern se jibqa' joħloq il-ġid għall-poplu tagħna. Prim Ministru, nsellimlek Stefan Bajada minn One News. Semmejt il-miżura tal-first time buyers tal-euro ħlas mill-gvern fuq self kull sena għal 10 snin. Forsi tispjega minn meta se tkun qed tgħod din il-miżura. Se tkun qiegħda tgħod Stefan għal kuntratti iffirmati mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Jiġifieri din il-miżura se jkollha effett retroattiv għall-ewwel ta' Jannar tal-2022. Din hija miżura li se tagħmel differenza enormi għal first time buyers tagħna.